Waqt programm fuq Radio RTK li għalih kien mistieden il-kap eżekuttiv tal-Mater Dei, Dr. Joseph Caruana, intervjeniet bit-telefon tabiba li kellha kariga importanti fit-tmexxija tal-Isptar San Luqa, Dr. Marija Xiberras. Hija tkellmet dwar il-problema ta' spazju fil-Mater Dei u proponiet li swali ta' San Luqa u Caring Grek jintużaw għal medium care, jiġifieri għal nies li għandhom bżonn kura għal madwar 6 ġimgħat. Qalet li l-kap eżekuttiv tal-Mater Dei m'għandux jemmen lil min qed jgħid li l-Isptar San Luqa mhux tajjeb għaliex huwa mitluq jew minħabba l-asbestos. Mhux vera li mhux refurbished, għal dak jiena kontemp l-aħħar snin li kien hemm jiġifieri kollha refurbishing l-asbestos neħħejnieh kollu. Għallihom xi billawilek li għażem l-asbestos. Spiża enormi. Oskur. Sala neħħejnielhom l-asbestos kollu. Il-kap eżekuttiv tal-Mater Dei qal li huwa kien issuġġerixxa lill-Gvern biex juża l-Isptar San Luqa biex itaffi l-problema tan-nuqqas ta' sodot fil-Mater Dei. Qal li fl-aħħar mill-aħħar imma id-deċiżjonijiet finali ma jħodhomx hu. Sfortunatament dik it-tip ta' deċiżjoni mhix fidejja. Ma inti għad viċin ħafna u tista' tissuġġerija. Iju le, diġà suġġerejta dik is-soluzzjoni jiena biex tkun taf. It-tabiba spjegat li hemm ħafna swali tal-Isptar San Luqa li jistgħu jintużaw meta għandna bżonn l-ispazju. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei qabel magħha. Pereżempju kien hemm il-physiotherapy u għadu jista' jintuża. Iva, ekku. Dik l-ewwel sular. Kien hemm il-casualty hekk ara kemm għandek. Iva, ħafna spazju. Dawn il-kummenti tal-kap eżekuttiv tal-Mater Dei ikomplu jikkonfermaw kif il-Gvern kontra kull parir xorta mar għall-kirja ta' St. Philip's. Fost dawk li fl-aħħar jiem ikkritikaw id-deċiżjoni tal-Gvern li jmur għall-Isptar St. Philip's kien hemm l-ex-President tal-Partit Nazzjonalista, il-Perit Carmel Cacopardo, li qal li l-Isptar St. Philip's mhux adattat biex ikun sptar ta' riabilitazzjoni. Intant fl-aħħar sigħat il-Ministru Joe Cassar ħareġ jgħid li bl-Isptar St. Philip's li għall-kirja tiegħu pajjiżna ser iħallas 12 miljun euro xorta mhux ser tissolva l-problema tan-nuqqas ta' sodot fl-Isptar Mater Dei.